Joseph Zammit, Raġel ta' 59 sena, tilef ħajtu wara inċident f'sit ta' kostruzzjoni fil-gżira ta' Tlet Għoljiet. Il-ħemda u l-ħajja kajmana fir-raħal ċkejken tal-Għarb inkisret tal-ħabta tal-10 tal-ħamis filgħodu meta l-pulizija ġiet imsejħa biex tagħti l-għajnuna tagħha wara inċident fi triq Tomas Kassar. Mill-ewwel stħarriġ der li waqt li żewġ irġiel kienu qegħdin jaħdmu f'ġiebja għal xi raġuni ċeda xi tafal u waqa' fuqhom. Fuq il-post issejħet ambulanza li flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili taw l-ewwel għajnuna iżda sfortunatament ir-raġel ta' 59 sena mill-Għarb stess ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Ir-raġel ieħor Mario Zammit li ġie iben il-vittma u għandu 28 sena ġarrab xi ġrieħi. Huwa ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal kura meħtieġa. Il-mowta tar-raġel ta' 59 sena hija t-tieni fatalità u l-ewwel waħda fuq post tax-xogħol għal din is-sena.